Nhar is-Sibt li ġej il-Gvern se jagħti żewġ pagamenti oħra ta' benefiċċji, dak tal-In-Work Benefit u tal-Carers Grant li se jkomplu jissaħħu bżieda fl-att ta' benefiċjarji li huma eligibbli u twessieħ ta' thresholds. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon li sostna li dawn iż-żewġ benefiċċji iddaħħlu minn Gvern Laburista u wara saħħahom. Bil-benefiċċju tal-In-Work Benefit se jkunu investiti aktar minn 3 miljun u 300,000 euro u se jkunu qed jibbenefikaw aktar minn 23,000 familja. Dan fil-waqt li tieni pagament li se jingħata u dak tal-Carers Grant li se jingħata għat-tieni darba din is-sena u jkopri il-perjodu ta' bejn April u Ġunju. Hawnhekk ġie spjegat li n-numru ta' benefiċjarji sal-ewwel nofs tas-sena tela għal 423 u l-investiment għall-istess perjodu u ta' kważi miljun euro. Il-Ministru Michael Falzon qal li kif imwiegħed fil-manifest elettorali Malta flimkien minn din is-sena dan il-pagament se jogħla għal nofs il-paga minima netta, jiġifieri aktar minn 4,500 euro. Benefiċċji li mhux biss introduċihom dan il-Gvern tal-li repetutament wessaħħhom sew f'dak li hu l-ammont li jirċievi kif ukoll min ikun eliġibbli għalih. Qed nitkellmu fuq dak li huwa l-Carers Grant tieni darba iż-żieda minn 500 għal 4,500 fis-sena, hemmhekk qed nitkellmu fuq 423 persuna, huma persuni daw li jieħdu ħsieb wilt li għandu diżabilità severa ma jistax jaħdem u li jħorr il-benefiċċju li jħorru l-In-Work Benefit li wkoll żdied sew dak l-ammont qed jirċievi kif ukoll għall-eliġibilità tiegħu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu fakkar li l-proċess għall-In-Work Benefit issa sar wieħed awtomatiku u m'hemm bżonn iżjed li ssir l-applikazzjoni. Dan wassal biex in-numru dawk li bbenefikaw minn dan il-pagament issa triplaw hekk kif minn 30% dawk li tigawdu minn dan il-benefiċċju huwa ta' 96%. Biddinna l-proċess, ġifieri issa dak li jkun m'għandux bżonn aktar japplika għall-benefiċċju kemm għall-In-Work Benefit kif ukoll għall-Carers Grant, imma dan jitħallas awtomatikament bis-saħħa tad-dejta li għandu s-servizz pubbliku f'idejh u allura la għandna d-dejta diġà m'hemmx għalfejn dak li wieħed japplika u r-riżultat ta' kollu huwa li dak li jirrigwardja l-In-Work Benefit fejn qabel kien ikonna ftit aktar minn 7,000 benefiċjarju fis-sena. Illum qed immissu 23,000 24,000 benefiċjarju fis-sena.